Bħalli kieku ma kienx biżżejjed li l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Bena Pixxina u Dekerja mhux skont il-liġi u l-permessi li eventwalment ingħata, l-istess Beppe Fenekadami għamel snin twal ma jħallas il-liċenzja tal-pool. Imkejjen informati sew ikkonfermaw ma' One News li għal 12-il sena fi żmien gvernijiet nazzjonalisti Beppe Fenekadami ma ħallas il-liċenzja tal-pool tal-Palazz. Liċenzja li tiswa ftit mijiet ta' euro fis-sena u li Fenekadami ma ħallas fl-istess perjodu li b'deċiżjonijiet ta' Gvern Nazzjonalista il-palazz tiegħu fil-Gargur kien qed jikber u jżid fil-valur tiegħu. One News jista' jiżvela li kien bejn is-sena 2002 u s-sena 2013 li Fenekadami ma ħallas din il-liċenzja. Biex hekk il-Viċi Kap miljunarju kien qed iżomm milli jagħti lill-Awtorità Maltija riżorsi jew aħjar lill-Gvern is-somma ta' 3,800 euro. Kien f'Diċembru 2013 li sa fl-aħħar wara azzjoni tal-MRA li Fenekadami intalab iħallas u jirregola ruħu. L-imkejjen tagħna fissru dan l-aġir bħala eżempju ieħor kif il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista dejjem ħaseb li hu differenti minn ċittadini oħrajn. U fi żmien li diġà kien deputat parlamentari ma kienx qed imexxi bl-eżempju. Fl-aħħar ġimgħa l-iskandlu tal-Palazz ta' Beppe kien fuq fom kulħadd. Bil-Partit Laburista jargumenta li l-Viċi Kap ta' Simon Busuttil kien aġevolat b'deċiżjonijiet skandalużi ta' Gvern Nazzjonalista. Fost oħrajn sar magħruf li l-art ta' Fenekadami iddaħlet fl-iskema ta' żvilupp filwaqt li bena b'mod illegali f'parti ODZ. Dan b'mod li sal-lum ma jistax ikun sanzjonat u għalhekk ma kellux jingħata aktar permessi ta' bini. Permess li jingħata fl-2008 wara li l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi aċċetta li jibdel il-policy għalih filwaqt li rrifjuta ta' persuni oħra fl-istess żona tiegħu.